Għat-tielet sena konsekuttiva, is-Soċjetà Filarmonika La Stella tar-Rabat Għawdex settella l-kunċert Rokastra. Id-direzzjoni mużikali f'dan il-kunċert hija fdata lis sur Mast Sigmund Mifsud u fl-ispettaklu se jieħdu sehem numru ta' kantanti stabbiliti u kor ta' tfal. Dawn se jinterpretaw siltiet mużikali mir-repertorju tal-Queen, Pink Floyd, Bon Jovi u Blues Brothers. Iċ-Chairman tal-Kunsill Malti għall-Arti Albert Marshall innota kif għall-ewwel darba s-Soċjetà Filarmonika La Stella qed torganizza master classes. Dan grazzi għal fatt li benefikat minn 100,000 euro fondi grazzi għal fond tal-komunitajiet kreattivi. Ma dawn li għamlu kien li vvintaw innovazzjoni u nidew dawn il-master classes għaliex jafu li hekk joffru master classes professjonali lil bandisti tagħhom, speċjalment bandisti żgħażagħ, se jisaħħu il-kontribut kulturali u artistiku biex jitellaw l-attività prinċipali. Il-Ministru għal-Għawdex Anton Refalo qal li l-kunċert Rokastra kif ukoll inizjattivi kulturali oħra li se jsiru fil-Gżira Awċija tul is-sajf li ġej se jgħinu biex aktar Maltin u turisti iżuru l-Gżira Awċija. Il-kunċert Rokastra se jsir fil-5 ta' Ġunju fi Triq ir-Repubblika ir-Rabat Għawdex.